Las divisiones étnicas, lingüísticas y tribali. Il-firdiet minħabba l-ħafna lingwi, razzet u tribujiet fl-Afrika nistgħu nelbuhom billi nsaħħu l-għaqda fid-diversità. Quiero agradecer a las monjas. Nixtieq nirringrazzja lis-sorijiet, lis-saċerdoti u l-missjonarji għall-ħidma tagħhom biex joħolqu dialogu u rikonċiljazzjoni fl-oqsma differenti tas-soċjetà Afrikana. Dan ix-xahar jew nitolbu biex il-Knisja fl-Afrika bis-saħħa tal-impenn tal-membri tagħha tkun iż-żerja tal-għaqda fost il-popli u sinjal ta' tama għal dan il-kontinent.